16 ta' Novembru Santa Ġeltrude Verġni għexet bejn l-1256 u l-1301. Santa Ġeltrude twildet f'Elsenben, Ġermanja. Hija waħda mill-mistiċi l-kbar tas-seklu 13. Meta kellha 5 snin ġiet fdata f'idejn is-sorijiet Benedittini f'Helftern, fejn is-soru li kienet tieħu ħsiebha kienet Santa Mechtilde. It-tifla kienet intelligenti u studjuża, tgħallmet il-Latin u saret taf tiktbu b'ħeffa u b'eleganza. Ipprofessat soru fl-istess monasteru li kienet daħlet fih meta kienet għadha tifla ċkejkna. Ta' 26 sena kellha l-ewwel esperjenza tal-viżjonijiet u r-revelazzjonijiet li baqa' jkollha sakemm mietet 20 sena wara, fis-16 ta' Novembru tas-sena 1301. Kellha mħabba kbira lejn Ġesu fl-Ewkaristija u kienet waħda minn tal-bidunet li bdiet ixxerret id-devozzjoni lejn il-qalb Santissima ta' Ġesu. Fost diversi devozzjonijiet u revelazzjonijiet li kellha din il-mistika kbira Santa Ġertrude, xtaqt li niffukaw fuq il-ġibda kbira tagħha lejn il-Knisja purganti jew il-Knisja sofferenti, fi kliem ieħor lejn l-erwieħ tal-purgatorju. Kull darba li kienet tersaq lejn l-Ewkaristija kienet titlob lil Ġesu biex jitfa' u jxerret il-ħnina tiegħu fuqhom. Waqt qarbina partikolari hija għamlet esperjenza ta' Ġesu fil-purgatorju. Sematu jgħid, fit-qarbin imqaddes jinneħles lill-purgatorju mill-purgatorju lil dawk li għalihom inti titlobni. U waqt it-qarbin, il-mulej Ġesu kien jeħles aktar erwieħ milli hi kienet titlob għalihom. Darba meta Ġertrude kienet qed titlob ħerqa kbira għall-erwieħ imqazza, hija staqsiet lil mulej Ġesu kemm erwieħ il-ħnina tiegħu kienet se teħles. Huwa weġiba. Jekk re ta' qalb tajba iħalli fil-ħabs minħabba l-ġustizzja ħabib tiegħu li nstab ħati, huwa jistenna b'xewqa kbira li xi ħadd min-nobli tiegħu jidħol għal dak il-priġunier u joffri xi ħaġa bran biex jinħeles. Imbagħad ir-re jeħilsu bil-ferħ, daqshekk ieħor jiena naċċetta b'ferħ kbir dak li xi ħadd joffrili għal dawn l-imsejkna erwieħ għaliex huma ta' ferħ għalija li jkolli ħdejja dawk l-erwieħ li jiena għalihom ħallast prezz ekkoli. Bit-talb tiegħek jinnobbliga ruħi li neħles mill-purgatorju ħabsi kull darba li inti tagħmel hekk. Il-mulej Ġesu għallem lil Ġertrude għal min għandha l-aktar titlob fil-jum li fih il-komunità ikkommemorat flimkien il-mewt tal-ġenituri tagħhom, Ġertrude rat erwieħ ferħana jitilgħu mid-dlamijiet tal-purgatorju bħala xintilli minn fjamma. Hija staqsit lil Ġesu jekk dawk kienux kollha il-familjari tal-komunità u Ġesu weġiba. Jiena u l-eqreb qarib tiegħek, missierek u ommok, għalhekk ħbibi huma l-eqreb raba għalik u dawn huma fost dawk li jiena ħlist mit-turmenti tal-purgatorju. Jum wieħed waqt li kienet qiegħda titlob, Ġertrude ndunat persuna li kienet ħdejn il-mulej bil-qiegħda fuq it-tron tal-glorja tiegħu u f'idejh kellu libsa imżejna mill-aqwa li ippreżenta ħjiela imma ma libbisilix. Il-qaddisa baqgħet tassew mistaġba u qaltlu, meta għamiltlek talba simili ftit jemilu, inti ħadd mill-ewwel dik il-lugħ tal-povra mara fil-glorja tal-ġenna. U issa inti ma lebbistiex lil din il-persuna bil-libsa li urejta u li tant tixtieq tilbes għal merti tal-grazzja tiegħek. U l-mulej weġiba, meta xi ħadd joffrili xi ħaġa għall-irwieħ tal-purgatorju, jiena nutilizza skont kif nara l-aħjar, inqassam il-ħniena u l-maħfra tiegħi skont il-ġudizzju rett tiegħi. Din il-qaddisa kitbet din it-talba li mbagħad saret popolari mad-dinja kollha għal ħelsien tal-erwieħ mill-purgatorju. Missier Etern,
jiena noffrilek id-dem prezzjużissimu ta' ibnek divin flimkien mal-quddis kollu li jingħad fid-dinja matul dan il-jum għall-erwieħ imqazza tal-purgatorju għall-midinbin kollha tal-Knisja Universali ta' darna u tal-familja tagħna. Amen. Jingħad li meta wieħed jgħid din it-talba bid-devozzjoni u b'attenzjoni Alla jeħles ħafna erwieħ mill-purgatorju. Inti titlob għall-erwieħ tal-purgatorju mod speċjali f'dan ix-xahar iddedikata lihom, toffri qudies u tqarrbin b'suffraġġju għal ruħhom fuq l-eżempju ta' Santa Ġertrude. Din it-talba li ġejja hija maħsuba li oriġinarjament ġiet miktuba minn Santa Ġertrude u adattata minn San Alfons Likwori għax huwa meqjus bħala l-awtur minħabba il-formulazzjoni finali tiegħu. U qalb imqazza ta' Ġesu, ħaj u għajn tal-ħajja eterna, teżor infinit tad-divinità u nar ħeġġeġ tal-imħabba, inti l-kennu s-santwarju tiegħi, o Salvatur adorabbli u glorjuż, ikkonsma lil qalbi b'dak in-nar ħeġġeġ li ħireġ mill-fjammi ta' qalbek. Ferra fruħi dawk il-grazzi li ħirġa minn imħabtek. Għamel li qalbi tkun hekk maquda ma' tiegħek li r-rida tagħna tkun waħda u jien inwettaq dak kollu li trid minni inti. Ħa tkun ir-rida tiegħek ir-regola tiegħi. Amen.